naħseb kulħadd xi darba jew oħra ara u jiftakar l-istorja ta' Pietru tal-kunjata tiegħu meta kienet marida bid-deni. X'għamlu l-ħbieb ta' kunjata ta' Pietru meta saru jafu li din għandha d-deni. Ma marrux mal-ewwel għand tabib, rispett kollu ġew. Marru għand xi ħadd naqra ikbar. Marru għand Ġesu. Ġesu mar u x'għamel? Fejjaq. U d-deni mar. U din biċċa kbira niffukaw fuq din il-parti. Ġej Sirajl ipponta xi ħaġa oħra fuq din il-ħaġa. X'ġara wara dan il-miraklu? Din għamet u bdiet taqdihom. Ma nafx intom, imma meta kelli d-deni jien, ma tantx qomt nixri nejn, ħanajt il-verità. Tħossok imfarrak, tħossok miġuħ, u tħossok għajjien. X'istorja fiedi, x'talima tagħna Ġesu f'din il-ħaġa? Li meta Alla jibda xi ħaġa, ma jwaqqafix sa nofsa, imma jagħmilha sal-aħħar. U jekk naraw il-pjan tas-salvazzjoni, Alla salvak. Waqaf hemm biss? Le, jiġġustifikak. Waqaf hemm biss? Le, kompla jissantifikak. Mela aħna dejjem qed insiru puri iktar nixbu lejn il-missier. Ġesu x'allimna? Kunu perfetti kif il-missier tiegħi huwa perfett. Ovvjament qatt mhux se nkunu bħal missier impossibbli. Imma tagħna goal, tagħna target biex inħarsu leh. U aħna dejjem nimxu l-hemmhekk. Fl-aħħar se jagħmel Ġesu ħajispiċċa il-pjan tiegħu, jigglorifikak. Ġesu mhux se jinsaqat lil dawk li huma tiegħu. Jekk beda xogħol fik, se jispiċċah. U żgur se jkun miegħek sal-aħħar. L-Alla salvak u fejqek dak il-qawwa biex inti issa tibda taħdem anke fil-ministeri li qabdek, l-evanġelizzazzjoni, pereżempju, u f'affarijiet oħra li jsejjaħlek u tkun lest li tagħmlu. Illum smajna bil-ferħ. Dak il-ferħ ma tgħidulek biex iżżommu għalik biss, ma tgħidulek biex ixxandru. U x'għandna sabiħ ukoll fija din? Illi anzi ħanati eżempju. Naħseb kulħadd xi darba jew oħra kellu bżonn jixi xi friġġ jew xi appliance ieħor. U ma dell-appliance dejjem tiġi garanzija. U dil-garanzija ovvjament tgħid kemm hi twila dil-garanzija? Is-service entej. Il-garanzija tisidna Ġesu hija l-ħafna iktar. U l-garanzija normalment tkopri ħsarat, parts, affarijiet oħra. U forsi bil-ħniena ituk wieħed ġdid komplut. Ġesu il-ħin kollu qed jirranċana. Ġesu fl-aħħar ta' żmieniet kif Pawlu Apostolu għallimna f'tep tipa ta' għajn se jibdilna dan il-ġisem u ħajtina ieħor tajjeb għas-sema. Niftakru f'dawn l-affarijiet li d-dinja ta' kuljum ta' mina minnhom. Niftakru li bil-mewt u l-qalmin ta' Sidna Ġesu Kristu, bid-demm li xeret għalina, dan sar kollu possibbli. Qabel ma kienx, imissa hu possibbli. Grazzi Ġesu. Amen.